Ftit tal-minuti wara l-preżentazzjoni tal-budget fejn il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana għamel ma' 3 sigħat isemmi ħemel ta' miżuri li se jkun qed iwettaq il-Gvern matul is-sena li ġejja. Il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg lanqas kien kapaċi jgħid kemm se jiswa dan il-proċess fiskali. F'konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista stess, ġurnalista ta' dan l-istazzjon, staqsit lil kap tal-Oppożizzjoni kemm iċ-ċifra, iżda viżibilment skomdu ma kienx jaf iwieġeb. Minflok spiċċa jsalvaħ il-kelliem għall-Finanzi u ex-kap nazzjonalista Adrian Delija biex jgħidlu l-ammont. L-ewwel qed taf kemm jinefqa tal-baġġett tal-jista' jkun? Li ħanejlek kien hemm diversi miżuri Le għax bħala kap tal-Oppożizzjoni naħseb taf kemm hi n-nefqa tal-baġġett u x'hekk nista' ngħidlek. 9.6 biljuni. Madana kollu anka dan mhux korrett. Kalkoli sew tal-miżuri tal-budget kollha f'daqqa ilaħqu għal madwar 9.3 biljun euro. Sa dan it-tant fost l-aqwa miżuri li se jkun qed jimplementa l-Gvern minn Jannar li ġej, hemm dik tal-akbar tax cut lil ġenituri li għad għandhom u li jidhom taħt il-kura tagħhom, kemm jekk hux wilt wieħed, 2 jew iżjed. Dan bil-kontra tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li fil-proposta tagħha lanqas biss ħasbet f'ġenituri li jkollhom wilt wieħed. Issa mistoqsi speċifikament fuq din il-proposta, Alex Borg qal li huma ma ħarġu bl-ebda proposti u se jkunu qed jagħmlu dan meta tiġi l-elezzjoni ġenerali. Tiegħek ma semmejt l-ebda miżura li tajt il-ġenituri għal wilt wieħed. L-ewwel qabel kollox aħna ma ħarġux proposti fuq kollox aħna noħorġu diversi proposti u għandna diversi proposti li ħarġin. Ġenituri li għandhom żewġ ulied, fuq wilt wieħed ma semmejtu xejn. Baqa' l-elezzjoni ġenerali ħafna